Isma, qed tismagħha il-mużika. Jien nismagħha kull imkien fir-riħ, fl-arja, fid-dawl, madwarna, qiegħda kull imkien. Ma trid tagħmel xejn lif tiftaħ qalbek. Ma trid tagħmel xejn lif tisma'. Il-vibe ġie format tliet snin ilu peress li festivals bħal dan li ġifiri kif tgħid huwa kkonsidrat wieħed mill-aqwa festivals issa fl-Ewropa. Jirid ikollu l-ensemble, ġifiri l-orkestrina barokka tiegħu. Jiġifieri dawn mhux kemm tpoġġi erba' mużiċisti flimkien u jiddoqqu il-mużika barokka. Mużika barokka hija speċjalizzata ħafna. Tindaq strumenti speċjali, per eżempju anke l-violini. Il-violini, per eżempju, jkollhom soundboard li huwa ħxen mis-soltu. U jkollhom l-arka. L-arka hija veru arka. Jiġifieri qiegħda fit-tondjatura u mhux parallela mal-max-xar taż-żiemel. Jiġifieri huma differenti. Wkoll pereżempju fuq il-violonċell jidoqqu bħal qed jidoqqu pereżempju llum il-kontrabbaxx. L-istrumenti tan-nifs ukoll mhumiex tal-metall imma tal-enjam. Mbagħad hemm il-klaviċembalo l-harpsichord li huwa essenzjali għall-mużika barokka, sound barokk. Allura hija xi ħaġa li aħna qed nippruvaw bil-mod kif tajt namlu master classes, per eżempju, issa se jkollna waħda ta' strumenti tar-rum f'Novembru. Il-Malta għandna ħafna mużika li nkitbet fi żmien tal-kavalleri li hija kif tajt l-epitomija tal-żmien barokk. Kif tajt in-nies li kien hawnhekk kollha kien jħobbu l-mużika, mużika kienet parti integrali, kif iddendel il-kwadr mal-ħajt jkollok anke jiġifieri il-mużika li tmur magħhom. Ukoll hemm il-fatt li l-belt hija belt barokka. Jiġifieri meta tagħmel festival barokk ġol belt, hekk tisma' pereżempju tista' tisma' hekk trid il-mużika ta' Bach. Ġo kaxxa li m'hemmx kwadri kif tajtu black box hekk trid, imma l-esperjenza li tismagħha fil-Katedral ta' San Ġwan, ko-Katedral ta' San Ġwan hija unika, għalhekk jiġu n-nies għaliha. Imma għandna ħafna mużika, Abos, Azzopardi, Zerafa, jiġifieri hemm ħafna kompożituri Maltin li kienu Napli speċjalment, talmu ma' Durante, ma' Pergolesi. Il-famuż Pergolesi ta' Stabat Mater li miskin ġie mezzajr ħafna. Il-Barok Festival jibda fis-16 ta' Jannar u jibda with a bang, kif jgħidu, għax hemm il-famuż Jordi Savall. Il-Jordi Savall huwa kif tajt the grand old man of baroque music. Ġifieri dan huwa kif tajt fil-ċirkoli barokki dan jisu Alla ġej. U se jibda
fit-teatru Manuel se jkollna biċċa xogħol ta' Bach li hija wkoll nuż kontroversjali ma' kurjuża jisimha il-Musical Offering. Musical Offering kienet provaw it-tifel ta' Bach stess li kien il-Maestro di Cappella ta' Frederico il-Kbir ta' Prussja. Kienu kif tajt jaraw il-mużika ta' Bach Senior Johann Sebastian bħala ftit old fashioned dak iż-żmien. U stidnuh san il-palazz ta' Sanssouci. Laqas ħallewh jibiddel wara li wasal. U ttawh tema reġjun, jiġifieri ikkomponu tema mużikali biex jippruvaw jħawduh. U mhux talli ma ħawduhx imma ikkrea biċa mużika dil-musical offering li għada tsaħħar in-nies kemm isabiħ, ġifieri sploda fuċċhom, ġifieri pruvaw jingannawh imma insomma huma urihom kif kien ġenju, ġifieri, imma hija xi ħaġa speċjali hija biċċa mużika li hija ħafna l-qalbi, allura ġifieri u nispera li jieħdu gost in-nies biha. Najdu kollox, se jkollna weekend jiġifieri minn li b'Vivaldi, minn iħobb il-Vivaldi se jkollu stravaganza ta' Vivaldi. Jiġifieri nofs il-festival, jiġifieri fil-23 Saturday u Sunday, jiġifieri hemm tliet kunċerti kollha Vivaldi. Hemm ħafna affarijiet bih, konna wkoll leġenda oħra, living legend ieħor, li huwa Philip Herreweg. Dan u sej jagħmel il-kantata stabaħ fil-Konkatedral ta' San Juan. Hija il-titlu tal-kunċert li għandu l-qofol tiegħu huwa l-aħħar waħda fili hu il-Kristu qed kif tajt qed ikkeċċi kif tajt il-bejja mit-tempju. Hija ħaġa kif tajt huma tliet kantati huma biex nispjega x'in huma. Jikun hemm orkestra u jikun hemm il-kor u solisti. Jiġifieri l-kanta ġifieri hija rikka ħafna. Bach għandu ħafna kantati kif jgħidu, imma dawn huma tlieta mill-aqwa. So it's big huffing, as I call it. Francesco, ġejna niġbu l-qasab għal-flejguta. X'inhu importanti għal-flejguta tajba, l-qasba, kif titkun? Mela aħna tajna qasab, sibna qasab l-nixef, jekk il-qasab ħajnqata' aħdar, normalment kien jinqata' f'Jannar frar, tajjeb, jkollu bżonn ħafna żmien biex jinxef. F'dan il-każ sibna qasab relattivament nixef, forsi jkun kollu bżonn daqsxejn iktar biex joqgħod. Kull ma fadal nistennew u nibdew naqtawhom biex nibdew nagħmluhom strumenti. Qabel ma noħolqux inċident nazzjonali kulħadd imur jaqta' l-qasab minn ġoleli. Tajjeb li nispjegaw li l-qasab mhux speċi protetta bħala ħaxix. Dan mhux injam, huwa speċi ta' ħaxix. Tajjeb, il-problema hi li dan tantu mifrux mal-gżejjer Maltin. Li issa kulħadd jarah kullum kien, ovvjament importanti li kulħadd jiftakar li jekk il-qasab qed jikber f'arja li hija protetta, ma jistax jinqata' mingħajr il-permess tal-MEPA. Ti tkun mużiċist imma biex tkun tista' tagħmel? Ifhem, jiena l-fatt li jiena ndoqq għalija kulmija hija just an additional bonus. Hija ġifieri dawn jista' jaħdemhom kwalinkwa persuna li ma jdoqx strument. Issa, rridu namlu toqba għaliex irid ikun miftuħ fuq il-ġiex naħat, namlu għażajra għall-bidu għaliex imbagħad din ħatejna nintonawh skont kemm niftħuha. Tajjeb issa ġewwa tfadal suppost dik li ngħidula l-ħlifa. U jkollna tubu nadif minn naħa oħra. Tajjeb issa jiena pinġejt il-bejta jekk kollox imur tajjeb u ħanibdew niftħuha. Ħafna mill-affarijiet nipprova nagħmilhom fuq għajnejja.
nafna wem dik hija d-daqqa tal-imallem. Il-ħoss jew in-noti, jew kemm joħorġu noti, jew kemm joħorġu ħsejjes differenti minnha. Jiddependi minn xi ħaġa, ma jiddependi mit-tul, minn kemm għandek toqob. Mela, ifhem, il-dimensjoni tal-flejguta bħala tul u wisa tal-tubu, tal-pipe. Ħajiddetermina kemm ħadtkun għolja jew baxxa n-nota. Issa waslu ħanibdew niftħu it-toqob waħda waħda, ħadtibda tiela skala, ġifier mhux ħadtibqa' nota waħda. L-intenzjoni ta' din il-qata x'inhi? Mela, din qed tikkrea xifer irqiq hawnhekk fejn l-arja ħa taħbad. Jekk ix-xifer mhux ħajkun irqiq jew mhux ħajkollu din ir-rampa fejn l-arja tista' titla' u taħbad, mhux ħa tivvibra il-qasba biex toħroġ in-nota. Din hija l-iktar parti importanti tal-istrument biex idoq. Jekk ma ssirx din tajba, jekk ma ssirx il-bejta tajba, jekk ma jsirx il-minfest tajjeb, jekk ma jsirx ix-xoffa tajba, dal-istrument mhux ħajdoqlok tajjeb. Il-qasba tindaq b'ħafna modi, ġifieri qed ngħidu daw miftuħin tajjeb, il-Peru jdoqqu l-pan pipes li hija l-istess ħaġa minn fuq. Imma l-mod kif ipoġġu xuftihom. Eżatt, once li din tinfetaħ ma tibqax id-doq. It-tab x'inhu l-materjal, Francesco? Mela, jista' jkun injam, jiena nsib dawls tal-injam abjad. Mhux qasab jiġifieri? Le, normalment ikun injam. It-tab il-propja jsemmu għal il-sien. Tajjeb, tajtu bil-mod, bil-xafra. Sakemm laħaq id-diametru tal-qasba, tajjeb, daħħalnih ġewwa, tajnilu biċċa kif tista' tara għad-drittek biex jgħaddi l-arja mill-minfess l-ġewwa ġol-flejguta. Trid ħafna attenzjoni biex tirranġaħ perfettament għax jaf ċaqliqa żgħira ma jdoqx. Issa, kif inhu diġà jista' jdoq. Jiġifieri jekk nippruvawh tajjeb ħad toħroġ l-ewwel nota tal-flejguta. Peress li ftaħna din in-naħa idoq li kieku din kieku konna nħalluha magħluqa kien idoq forsi ġidaqxejn żgħira. Imma ngħidulu jinħanaq. Tajjeb kif tinfetaħ nota pulita u jekk tonfaħ iktar ħajtla kważi bl-Ingliż ngħidulha octave, ottava l fuq. Cultural Export Fund huwa fond ġdid u jinqasam fi tliet strands huwa travel, touring u translation. L-għan tiegħu li nesportaw artisti Maltin madwar id-dinja lil-ħsejjes ta' Malta jisimgħuhom id-dinja kollha jekk jista' jkun. L-etnika li batnihom das-sajf ġewwa Ruma kien wieħed mill-proġetti li sponsorjajna. Diversi artisti li benefikaw minn dal-fond. Per eżempju għadhom kif ġew lura Simxar kien qed jitturjaw l-Awstralja. U kien hemm diversi artisti oħrajn jiġifieri l-għandu li jkun hemm cultural exchanges li l-artisti Maltin jistgħu jduru d-dinja u juru x-xogħol tagħhom madwar id-dinja. Biex applikaw, imorru fuq il-website tagħna www.maltaculture.com u hemm il-guidelines, hemm l-application u japplikaw minn hemmhekk. Qasba tixxejjer mar-riħ jien kont fil-ħajja qatt ma kissirni r-riħ ma tajtx kemm ġalni nilaq trab tal-art.
L-iktar parti favorita tiegħi ħatiġi issa, tajjeb jiena markajt. Kif tista' tara jekk tiżumja daqsxejn hawnhekk, markajt daqsxejn ta' daqqa fejn ħajġu s-sittoqbiet tan-naħa ta' fuq. Tajjeb ngħidu li m'hawnx konfigurazzjoni standard. L-iktar li nafu. Bħala distanza ġifieri. Le, bħala ammont. Bħala ammont. Kien hawn min jgħid li jagħmilhom bit-tlieta wkoll. Tajjeb, aħna nagħmluha b'sitta, jiena nżid oħra fuq wara biex tgħinni tejni nġib ħossa ħjar u kif ukoll iktar noti. Jiena f'dan il-proċess issa ħniprova skont il-qies tat-toqba, skont kemm tinfetaħ jew nżomma magħluqa, ħanintona nipprova nota nota. Ġifieri ħanibdew mill-iktar waħda baxxa u issa ħanibda tiela biċċa biċċa nota nota. Ġifieri iktar mo ħantal taqab lejn il-bejta minn naħa t'isfel ħadd tibda twala n-nota. Tajjeb kif qed naraw ħadida taħraq, toqgħod tendaq xejn minn subajk. Kif ħammissuha, ħajbda jiftħilna u hekk għandna l-ewwel toqba pulita. Tajjeb issa naraw kemm tela fuq it-tuner u ħanirrepetu l-istess proċess għal kull toqba. Jekk nara li fadlilha fejn tinfetaħ ħanerġa' niftaħha bil-ħadida taħraq u mbagħad nimxi għat-toqba li jmiss. Mela. Tinfetaħ daqsxejn oħra. Ta' min jgħid ukoll li daqsxejn żgħira żball tkun swietek ħafna ġifieri għax jinnota ma tkunx tista' terġa' ġġiba lura. Apparti ħsejjes kif ukoll ix-xamm huwa sens li bħalissa jiġi stimolat ħafna. Kważi kważi tħajjar ngħid li dan il-metodu isaw qed ittieħ ir-ruħ il-flejguta wkoll. Qed mhux ħażin, nirranġaw ta' isfel kemm niftħuha dik id-daqsxejn żgħira. Sitt toqob għandi fuq in-naħa ta' fuq ħadd instema' hekk. Jisu fada l-oħra. Tajjeb normalment kienu jħallu hekk. Jiena nista' nilħaq dik in-nota billi nżid waħda fuq wara li jista' jafas suba l-kbir. Allura nimmarka malajr, hekk għamilt marka, u se naħraq l-aħħar toqba li trid tkun żgħira ħafna. Jekk inkabbara żgħijiet nispiċċa titlali ħafna u tinstema' vera kera. U hemmhekk għandna skala sħiħa. Tajjeb jiena għall-kumdità anka ħabba dejra daqsxejn xogħol iktar mirqum. Tajjeb, nillima daqsxejn it-toqob biex is-swaba joqogħdu iktar komdi u jgħalqu iktar tajjeb madwar it-toqba. Għaw hekk kull ma qed naraw huwa arja li qed tidħol minn hemmhekk tgħaddi minn ġol minfes taħbad max-xoffa ġol li qiegħda maqtuha ġol-bejta u tagħmel il-ħoss. Mbagħad skont l-irfis skont fejn nafas fuq l-irfis se toħroġ li n-nota. Francesco, kull ma jonqos, jiena mhux se kif qatt inti, ġifieri jiena wieħed mill-prinċipjant, żgur mhux se nitħajjar li ndoqqu jien. Mela le. Se nħalli mela għadu mhux lest, fadlina l-aħħar biċċa, iżda xorta, nistgħu ndoqqoh kif inhu. Ġifieri. Tajjeb, melodija żgħira u ħelwa, din hija waħda mill-ftit melodiji li kienet tfadlilna kombinazzjoni li salvaw b'recording tal-PBS minn għalija jekk m'inhiex ser żball fis-sebgħinijiet jew fis-sittinijiet. Kien hemm raġel xieħ magħruf bħala l-ħaħaj kien jgħid li jdoqq il-flejguta problema kienet tal-qasab, kien joqgħod idoqqa fil-karnival u daq daqsxejn minn dawn il-melodiji u għalhekk qatt għandna recording antik tagħhom li kombinazzjoni nstab. Tajjeb, issa qed inneħħi li fadlilna żgħijiet minn fuq l-isien. Tajjeb, u l-flejguta tkun lesta. Mela. Issa lesta, għandna l-irfis miftuħ kollu, waħda wara sitta qoddim. Tradizzjonalment kien ikun hemm sitta qoddim l-iktar pereżempju biss.
ħarġet ilna tajba ħafna il-bejta kif ukoll il-minfess tajjeb, ġifieri perfetta u d-doq tajjeb. Tajjeb. U l-ħospulit u tista' taqbad toħroġ biha u d-doq. Francesco, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, jalla dawn l-istrumenti jibqgħu ħajjin u minn dawn l-istrumenti folkloristiċi ħammorru għal strumenti klassiċi. L-oħra fi Three Palaces Celebrating Music kenna l-Evening Lenny, din is-sena ħajkonna diversi mużiċisti oħrajn interessanti immens fosthom in-Nash Ensemble li bihom ħaniftħu l-festival fit-2 ta' Novembru. Ħajkonna diversi artisti kemm Barranin kif ukoll Maltin, fost il-Maltin ħajkonna lil Nico Darmanin, il-Trisha Dawn Williams, Sopa Junior and Teens Company u ħafna oħrajn. Illi ħajamlu dan il-festival verament interessanti. Fl-aħħar ġurnata ħanaqlu wkoll b'xi ħaġa li għadha xejn differenti minn tas-soltu illi hija ċelebrazzjoni ta' veterani Maltin. U għal daħ ħajkolna lil Dominic Gallia, lil Semi Murgo, lil Paul Kurmi li ħajdoq mal-Pusew ukoll u għandna taħlita ta' mużiċisti kif ukoll ta' mużika, ta' ġeneri ta' mużika illi jagħmlu it-Three Palaces Celebrating Music differenti minn oħrajn. Il-festival isir fi tliet palazzi tal-President, però dis-sena ħajkonna post wieħed li mhux ħanużawh. Il-palazzi huma dak tal-Verdala, dak ta' San Anton u dak tal-Belt, però tal-Belt din is-sena hemm exhibition tal-450 sena tal-assedju l-kbir li għaddejja sal-aħħar ta' Diċembru, allura ħanużaw il-palazz tal-arkeoloġija minn flok. Il-festival jibda fit-2 ta' Novembru u ikompli sat-8 ta' Novembru. Thank you.